F'konferenza tal-aħbarijiet oħra tal-kap tal-Oppożizzjoni, il-ġurnalisti minn midja differenti reġgħu staqsew għaliex qed jirrifjuta li jimpenja ruħu li jerfa' responsabbiltà politika u jirriżenja jekk jinstab li dwar il-kumpanija Igrant gideb. U kien mistoqsi dwar dan l-għada li mal-Malta Today, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami iddikjara li hu irrilevanti jekk il-kumpanija Igrant ix tal-Prim Ministru jew martu. Il-bieraħ Beppe Fenekadami qal illi hija relevanti jekk Igrant ix tal-Prim Ministru jew ta' Michel Muscat. L-ewwel ħaġa taqbel ma' din id-dikjarazzjoni ta' Beppe Fenekadami u ġejt sfidat ukoll mill-Prim Ministru jekk tirreżenjax li jekk jirriżulta li inti tkun għamilt gidba. Jekk jirriżulta mill-inkjesta li inti gdibt dwar il-każ ta' Igrant se terfaħ responsabilità politika. Ir-risposta m'għandix tkun jerfa' r-responsabbiltà tal-kap tal-Oppożizzjoni. Biex toħroġ il-verità, il-Prim Ministru Joseph Muscat talab inkjesta maġisterjali u qal li hu jerfa' r-responsabbiltà politika. Iżda Simon Busuttil din l-isfida ma jridx jilqagħha. Dwar Igrant. Dwar Igrant, il-Prim Ministru qed jipprova ifarfar ir-responsabbiltà tiegħu fuq ħaddieħor. Mhux kuntenti b'din ir-risposta, il-ġurnalisti komplew jistaqsu. Jekk int daqshekk konvint li l-Prim Ministru qed jikdeb u li int u l-whistleblower qed jgħidu l-verità għalfejn ma tilqax l-isfida tal-Prim Ministru u tgħid li jekk l-inkjesta ma tsib xejn, jilles nirriżenja. Fuq Igrant, l-akkuża mhix fuq itatim. L-akkuża l-għamilta jien u laqqas hija fuqi. Il-ġurnalisti fakruh li dwar din l-allegazzjoni ħareġ in-nies jipprotestaw. Però insejjaħt in-nies, Dr. Busuttil, però insejjaħt in-nies li toroq fuq daw ir-rapporti ta' Igrant. Ma taħsibx il-PN għandu jġor xi tip ta' responsabilità? Iżda Simon Busuttil ma rridx jaf. U nfakkar li fuq Igrant mhux jien tkellimt.